Wara li l-Ministru Helena Dalli awgurat lil delegazzjoni Iżraeljana għall-elezzjoni fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella żamm lura milli ddikjara uffiċjalment il-pożizzjoni li l-Gvern Malti se jkun qed jieħu. Il-pożizzjoni espressa mill-Ministru Dalli ġabet reazzjoni immedjata mill-komunità Palestinjana f'Malta li nhar is-Sibt fil-Belt għamlet protesta u kritikat lill Gvern Malti li qed jappoġġja propju lill-Iżrael fil-Kunsill tas-Sigurtà meta dan qed jokkupa artijiet Palestinjani. Intervistat minn dan l-istazzjon, il-Ministru George Vella qal li mhix proċedura li l-pajjiżi jiżvelaw fil-pubbliku l-pożizzjoni tagħhom. U saħaq li ma kienx preżenti għall-laqa u għad-diskors li għamlet il-Ministru Helena Dalli meta ltaqat mad-delegazzjoni Iżraeljana u għalhekk ma jistax jikkummenta. Normalment mhijiex proċedura li pajjiż pubblikament jistqar fejn u fuq lil min ikun se jivvota. Għal-Ministru Vella hemm differenza bejn li pajjiż jawgura lil ieħor u appoġġ ta' vot. Inti jekk il-darba jkun hemm pajjiż tawguralhu, nawguralkom ta' li titilgħu. Mhux bil-forsat tivvotalu? Għal-Gvern Malti mhuwiex fl-interess nazzjonali li tkun żvelata l-pożizzjoni li qed tieħu Malta f'dan il-każ. Mhix fl-interess tal-pajjiż u lanqas fl-interess ta' normali kif isir is-soltu. Malta se tħalli lil pajjiżi jistaqsu. You keep them guessing speċi, mbagħad wieħed jagħmel dak li għandu jagħmel. Għal-Ministru tal-Affarijiet Barranin tkun xi tkun il-pożizzjoni li se jieħu l-Gvern Malti l-appoġġ għall-kawża Palestinjana se jibqa'.